Però mbaġrat ħaġa li fakritni meta l-Partit Nazzjonalista fil-gvern nieda l-arriva. U li hija? U li hija meta fl-ewwel ġurnata, meta l-kumpanija l-ġdida tal-linja ġiet varata, numru ta' xofira mill-antiki ħarġu l-om sikli. Għat-terreferi għall-erba li mum sej, li jtiraw il-kandidatura taħħom. Għall-erba li propju fl-ewwel ġurnata tal-elezzjoni, tal-kampanja, id-dikjeraw li mum sej kandidaw ruħu.